Fid-diskussjoni dwar is-soċjetà tagħna, dwar il-familja, ħafna drabi ninsew l-iktar dimensjoni importanti, it-tfal. Biex inkunu nafu aktar dwar it-tfal, dwar il-problemi li jaffrontaw it-tfal, il-Kummissarju għat-tfal Helen. Spa treatments are a wonderful antidote to stress and a powerful way to relax. They allow you to switch off the nagging voices inside your head, to unwind from overwork and the rush and worries which have compounded. Spa treatments encourage you to breathe deeply and slowly and ease out the tension found inside you. A perfect gift for you and your loved ones. Voucher and spa packages starting from just €25. Studio 7 presents. You want to emotionally engage your audience. We have the mindset to understand you. We have the enthusiasm to perform. Our work is all about passion, results, and success. Changing world where your image and message need to excel. You need a partner with confidence and experience. Stress-free event organization, customized sales and installations, cutting-edge production services. Creative communication solutions. We work hard and efficiently. We are trained and exposed to the latest technology. Your achievement is our mission. We are passionate about you as you will be about us. Our synergy will energize, engage, and ultimately captivate your audience. Open your door to success. Il-karnival reġa' wasal u jekk trid tiżbaħ l-aqwa u l-akbar għażla ta' kustumi tal-karnival għall-kull età, inklusi l-kbar, kemm għall-beħ kif ukoll għall-kiri, post wieħed. Dieke, Siġġiewi, fejn hemmhekk isibu wkoll kull tip ta' aċċessorji li għandu bżonn il-kostum tiegħek. Dieke, triq Monsinjur Michela Zoppardi, Siġġiewi. Helen Damato, English Intelligence Reporter. Propjament, mistoqsija daqxej retorika, mistoqsija daqxej sempliċi saċertu punt. Ir-wol tal-Kummissarju għat-tfal. X-wol għandek skont il-liġi u skont il-rimet li għandek pala kummissarju? Ekku, il-wol tal-Kummissarju tat-tfal u tal-Uffiċċju tal-Kummissarju tat-tfal u tal-Kunsill tat-tfal joħroġ mill-liġi li ġi stabilita fl-2003 li hija msejsa wkoll fuq il-Konvenzjoni dwar id-drittijiet tat-tfal tan-Nazzjonijiet Uniti. Li allura wieħed irid iħares lejn it-tfal bħala t-tfal illum, il-preżent huwa tat-tfal, u allura nridu nħarsu lehom b'mod ġenerali ħolistiku f'dik li hija l-promozzjoni ta' drittijiet tagħhom, il-prevenzjoni mill-abbuż tat-tfal, il-protezzjoni tagħhom ukoll u il-parteċipazzjoni tat-tfal li hija importanti ħafna biex huma kemm għall-iżvilupp tagħhom imma wkoll biex wieħed ikun jaf x'inhu x-xewqat tagħhom ukoll. Mela, principju hemm tista' tgħid il-prinċipju li f'soċjetà
moderna, demokratika, fejn rispett reċiproku, dawn huma l-affarijiet li wieħed jistenna li jeżistu għat-tfal. Jiena ngħid li d-drittijiet umani jibdew bid-drittijiet tat-tfal. Li għandek huwa jekk jeħed iħares lejn il-konvenzjoni ta' dwar id-drittijiet tat-tfal, ma jsib xejn differenti minn dak li ssib fid-drittijiet umani, imma huma iktar mirqumin. Mirqumin li jolqtu lit-tfal minħabba l-vulnerabilità tagħhom. Ejja nħarsu lejn is-soċjetà Maltija, is-soċjetà Maltija fejn nifissa. Jiġifieri jekk tħares lej il-mod kif il-familja Maltija tħares lej it-tfal, il-familja Maltija tagħti importanza kbira lit-tfal. Wieħed forsi jista' jitkellem dwar problemi ta' gender meta tiġi għar-raġel u l-mara. Imma l-mod kif inħarsu lej it-tfal, aħna nagħtu każ enormi. X'inhu huma fl-opinjoni tiegħek l-issues, it-temi li jikkonċernawk bħala kummissarju għat-tfal? Bħalma tajjeb inti, aħna bħala soċjetà nħarsu lejn it-tfal b'mod tajjeb ħafna u għall-grazzja tal-Alla nistgħu ngħidu li għandna il-maġġoranza kbira tal-ġenituri tat-tfal jagħtu każ ħafna tat-tfal u jagħtu każ tagħhom b'mod wiesa'. Jiġifieri mhux fl-edukazzjoni biss jew fis-saħħa biss, imma b'mod ġenerali u jixtiequlhom ħafna ġid. Anke dak li forsi ma rnexxilhom x'jieħdu huma bħala tfal jixtiequ ħallu lidhom. U allura jiena ngħid li l-ewwel importanza għat-tfal hija l-ġenituri tagħhom propju u huma l-ikbar safeguards tad-drittijiet tat-tfal. Issa naturalment fejn dan ifall li jrid jidħol l-istat u jrid jidħlu l-aġenziji l-ewwel u qabel kollox biex anke jagħtu għajnuna lill-familja, jagħtu għajnuna lill-ġenituri biex huma jkunu jistgħu jeżerċitaw dak ir-rwol ta' responsabilità lejn uliedhom. Mbagħad anke jekk din tfalli allura jkunu protetti tfal anke permezz ta' alternativi. Program qasir ma hija l-mument ma nitkellmux fuq tfal li ġejjin minn jew single mothers u ġijiet first u second marriages u ġijiet ġenerali. Ja ninsew għal-mument, jien ninsew għal-mument dak is-settur li huwa settur li jeżisti u jeżisti kullimkien. Qed nħarsu lej familja normali għal-mument biss. Familja normali f'sens familja normali hija kelma ħażina anke jien naqlaħa kieku fuq rasi jekk ngħidha dik u se naqlaħa fuq rasi. Imma intatta mhux jien. Eżatt. Imma ejja ngħidu għall-argument. Situazzjoni fejn familja kif nafuha kif konna nafuha. X'inhu ma l-affarijiet li wieħed għandu jassegura tfal? L-edukazzjoni pereżempju u s-saħħa, kemm huma importanti li intuhom li kulħadd ikollu l-istess aċċess għall-edukazzjoni tajba u s-saħħa tajba? Mela l-ewwel nett it-tfal li jridu hija l-imħabba u l-attenzjoni li tmur lilin minn kull oġġett ieħor. Imbagħad l-affarijiet l-oħra jaqgħu jiena ngħid jaqgħu f'posthom biex ngħid jekk hekk inti l-ġenituri jħobbu lil uliedhom jixtiequlhom il-ġid u jirrispettawhom bħala bnedmin sħaħ, allura mbagħad naturalment idħol li huma jassiguraw li jkollhom aċċess għall-edukazzjoni tajba, jkollhom aċċess għall-saħħa tajba, u mbagħad naturalment bħala pajjiż irridu ngħinu l-ġenituri f'din ir-responsabilità. Ma nix inħarsu lejn it-tfal bħala li huma qishom xi oġġett jew li huma jipposjedu lil xi ħadd. Ġifieri aħna anke kien ħarsu lejn il-liġijiet tagħna ħafna drabi nitkellmu dwar l-awtorità tal-ġenituri fuq l-uliet, jiena ngħid ir-responsabilità ġifieri għandu jkollna dak ix-shift anke fil-liġijiet tagħna li ma nibqgħux nitkellmu fuq l-awtorità tal-ġenituri. Ħankun iktar speċifiku, rigward sitwazzjoni fejn għandek tfal inti qed sew li kulħadd għandu dritt tal-edukazzjoni, għas-saħħa, ma fir-realtà hemm tfal li jitilgħu f'ambjent mhux neċessarjament it-tort tal-ġenituri tagħhom, anke minħabba raġunijiet fiskali, finanzjari, li daw ma jistax ikollhom l-aħjar forma ta' edukazzjoni. F'dil kwistjoni forsi l-istat għandu jindaħal iktar biex jassigura li pereżempju f'ċerti inħawi pereżempju li huma depressed. It-tfal daw għaliex ikollhom l-istess dritt ta' tfal li huma iktar vantaġġjati. Mela jiena jekk niftakar kif bdejtat li l-istat għandu jgħin lill-ġenituri biex huma jeżerċitaw ir-responsabilità tagħhom lejn uliedhom. U din hija waħda mill-issues partikolari tal-edukazzjoni. U eħe naqbel miegħek li l-istat għandu jipprovdi l-għajnuna lill-ġenituri biex huma jeżerċitaw dik ir-responsabilità. Però mbagħad l-istat u hekk aħna ħanitkellmu fuq l-iskejjel inti qed tassumi li daw it-tfal imorru fl-iskejjel tal-istat allura. Għax jista' jkun li jkunu qegħdin fl-iskejjel anke tal-Knisja u
independenti wkoll ikonnok każijiet bħal daw. U allura l-istat irid jipprovdi dawk is-servizzi neċessarji għat-tfal li mhux neċessarjament għax il-ġenituri tagħhom mhumiex f'pożizzjoni li jgħinu lilu li jidhom minħabba finanzi, minħabba nuqqas ta' edukazzjoni tagħhom stess li allura ma jkunux qishom iħossuhom kapaċi għalkemm kull ġenitur huwa kapaċi għax inti m'intix mistenni minnek li tgħallem il-wliedek imma li ssegwi lill-wliedek, jiġifieri jiena m'intix mistennija li nagħlem il-wliedek kif jagħmlu l-homework, imma li nara li jagħmlu l-homework u allura hemm l-istrutturi, għandu jkun hemm l-istrutturi li f'dawn l-aħħar snin jekk ħa nitkellmu fuq l-edukazzjoni, wieħed jista' jgħid li ġew imsaħħa ħafna l-istrutturi fil-qasam edukattiv biex jagħti għajnuna lil dawk it-tfal li jsibu ruħhom f'diffikultajiet u b'nuqqasijiet. Ċertament meta nħarsu lejn l-istatistika naraw li ċert inħawi ta' Malta inqas jipproduċu tfal li jaslu ċertu livell ta' edukazzjoni minn posti oħra. Dija marbuta wkoll mal-finanzi, mal-istat ekonomiku da' dik is-soċjetà. Iktar naħseb li milli hija marbuta mal-finanzi hija l-mod ta' kif il-ġenituri ħarsu lejn l-edukazzjoni b'mod ġenerali. Ġifieri kemm huwa importanza. Għax inti jista' jkolli Ma mhix kustjoni ta' flus jekk għandix biex nixxi l-uniformi jew il-lapes jew il-pitazz jew il-kodba jew l-aċċess għall-internet li huwa widespread biex ngħidu hekk. Għaliex hemmhekk dik tista' tiġi indirizzata anke b'mezzi oħra u b'servizzi oħra u b'għajnuniet oħra. Imma kif qed iħarsu l-ġenituri lejn l-edukazzjoni. U hekk wieħed iħares lejn is-servizzi li insibu f'ċertu nħawi ta' Malta li qed tirreferi għalihom inti, hemmhekk is-servizzi huma iktar imsaħħin, jiġifieri dawn rajnihom jisaħħu matul dawn l-aħħar sentej tlieta, pereżempju fl-iskejjel fejn qed tmur għalihom inti, pereżempju ssib il-family worker, ssib il-youth worker, li ma ssibhomx ferja oħra fejn b'mod ġenerali wieħed ma jassoċjax ċertu problemi soċjali, għax ikunu ġejjin qishom mill-problema soċjali. Fadlina ftit minuti, tliet minuti u xtaqt niffoka fuq pjag oħra. Dan huwa suġġett vast. Vast ma dan huwa l-ħin li għandna f'idejna. Il-kwistjoni tal-abbuż, il-kelma abbuż, u aħna meta nitkellmu fuq abbuż, ħalla darbi nimmaġinaw l-abbuż ristrett għal-kwistjoni ta' abbuż sesswali, hemm abbuż ieħor li għandu x'jaqsam mat-tfal, hemm ħafna tip ta' abbuż. Kif telenkom daw? Mela. U kif wieħed jista' jittakilhom? L-ewwel fil-qosor jkun. L-ewwel qabel kollox jekk nifqu fuq l-abbuż sesswali biss inkunu qed nagħmlu ħażin. Għaliex ħafna mill-abbuż għandek l-abbuż fiżiku, għandek l-abbuż emozzjonali. Neglect, jiġifieri li bniedem ma jagħtix każ it-tfal. Ma jkunx qed isawwathom, ma jkunx mhux jitmaħħom sew, imma anke l-mod ta' kif ikellem it-tfal. Jiġifieri qisu li l-ħin kollu qishek dak it-tifel baxxilu s-self-esteem tiegħu. Jiġifieri hemm diversi livelli ta' abbuż u l-ebda wieħed minnhom mu iktar kiefer mill-ieħor. Għalkemm naturalment aħna fejn jidħol l-abbuż sesswali allura hemmhekk kulħadd qisu jiġi ftiegħu qisu ma emozzjonijiet kbar. Imma u però l-abbuż emozzjonali li jiena l-ħin kollu ngħidlek int mitkapaċi għal xejn u ngħidilek illum huwa għada u pitada inti lilek sankisrek b'modi differenti. Jiġifieri isaf kif niprevjenu dalu. Net għandek l-edukazzjoni tal-ġenituri infusa, ma x'kultant ikunu qegħdin jgħidu ċertu kliem u ċertu diskors minn ma jirrealizzaw dan it-kliem u dan diskors kif ikun qed jeffettwa l-tfal illum u mbagħad naturalment il-riperkussjonijiet tiegħu in the long term. Kif se jħalli anke kif iħares il-persuna lejh innifsu. Li inti l-ewwel tittara kif qed taċċetta lilek innifsek biex imbagħad tibda tirrelata anke ma' ħadd ieħor. Issa naturalment għandek numru ta' servizzi, għandek numru ta' servizzi li ġejjin mill-qasam dejjem nobtuhom mal-qasam edukattiv. Però anke barra mill-qasam edukattiv għandek is-servizzi tal-Fondazzjoni għas-servizzi tal-welfare. Xtaqt li kien iktar ċans li l-aħħar mistoqsija u letterament f'20 sekondi tirrispondi. Diffiċli. Naf li diffiċli. Kummissarju tat-tfal l-iktar
prinċipju importanti, ġifieri l-iktar xogħol importanti, apparti tidher li inti m'għandekx rwol eżekuttiv per se, jekk għandek rwol ta' policy. Fox in sekonda, x'inhi l-iktar ħaġa importanti? Jiena l-iktar ħaġa importanti għalija li dejjem bħala uffiċċju nkunu qegħdin moħħna hemm fid-diversi issues. Ma nistgħux nifqu fuq xi ħaġa waħda, imma rridu nkunu hemm f'loqsma kollha varji. U dan jinvolvi ministeri differenti, dipartimenti differenti, anke soċjetà ċivili b'mod differenti. U li rridu nkunu l-ewwel net li nnalmu li tfal x'inhu madrittijiet tagħhom u anke responsabiltajiet naturalment. U li nġibu magħna diversi nis li għanna fil-pajjiż li jibdew ħarsu lejn it-tfal li huma bnedmin bid-drittijiet tagħhom u li jiġu jisservagwardja għomlhom illum bħala tfal u mhux għax huma il-futur tagħna. Ringrazzjak tal-liġiet u bogħod, fil-indamatu.